Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha x'setat tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fi ħdanek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ Biniloli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Weġiba l-Anġlu qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara l-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa sitt ċara liha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien, il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta sabiħa ħafna mill-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa tibda bl-Anġlu mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija u tikkonkludi propju bl-istess Anġlu Gabriel li jitlaq minn ħdejn din ix-xebba li żar b'risposta li tferraħ lill-ġnus. Il-proposta ta' Alla mhijiex faċli għal din ix-xebba, kif ikun dan? I se titqal, se tnissel fil-ġuf mingħajr ma taraf raġel. Il-mulej titlob minna li tafdaħ f'din l-avventura li tibda li hemm min natura, imma li permezz tagħha l-iben ta' Alla jidħol fin-natura tal-bnedmin isir bniedem bħalna. Il-ħajja ta' Marija bdiet tkun ikkumplikata iżjed milli qatt setet toħloq. Mhux il-ħajja tagħha biss, imma wkoll il-ħajja tal-arus tagħha Ġuseppi. Għax din ix-xebba jgħidilna l-istess Evanġelista San Luqa kienet marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. L-isem ta' din ix-xebba Marija huwa isem għażiż ħafna għal poplu Ludi. Oħt Mosè, il-kap il-kbir tal-Iżrael, kienet jisimha Marjam bħalma kien jisimha din ix-xebba. L-isem Marija f'ħafna interpretazzjonijiet ifisser qatra mill-oċean. Stilla Maris, qatra mill-oċean, qatra mill-baħar. Imma f'din il-qatra ċejkna tal-baħar li huwa l-ħolqien, il-mulej jidħol f'ġuf safi u jitnissel bniedem. Din il-festa hija għażiża ħafna għall-Knisja għaliex minn dejjem ix-xandar li il-bniedem jibda jgħix mit-tnissil tiegħu. U għalhekk bir-raġun din il-festa tiġi ċelebrata 9 xhur
qabel il-festa tal-Miliet. Mill-25 ta' Marzu għal 25 ta' Diċembru jgħaddu id-9 xhur li n-natura titlob biex tarbija mnisla tkun tista' titwielet. Illum naduraw liben ta' Alla magħmul bniedem fil-ġuf safi ta' Marja Verġni. Imma l-kelma ta' Alla li smajna ma tfissirx u ma xxandarx biss id-disponibilità liva ta' Marija, imma wkoll id-disponibilità liva tat-tieni persuna tas-Santissima Trinità tal-liben ta' Alla li jsir bniedem għalina. Fis-Salm responsorjali propju meħud mis-Salm 39 hemm il-kliem sabiħ hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. U l-ittra lil Lut tgħaqqad dan il-kliem tas-Salm u tkomplih. Hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Sagrifiċċju offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet lilek ma jogħġbukx, imma mbagħad għedt hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek o Alla. Illum nifirħu li Ġesu għalina huwa l-ammen ta' Alla. Ħares lejna, rana fil-bżonn u sar bniedem biex jifdina. Kien magħna u jibqa' magħna. In-natura tagħna l-bnedmin hija ħaġa waħda miegħu. Ejjew nirringrazzjaw il-Alla ta' dan il-misteru kbir ta' mħabba. Alla jsalvana mhux mill-bogħod imma jsir illum Alla magħna, wieħed minna.